Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin niċċelebraw dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Roħ Paskal u Marija Baldacchino. Ħutijejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li jilmulej ħejja għalina. Mulej, inti s-sit tal-ħajja, mulej ħniena. Kristu, li rbaħt fuq id-dnub u l-mewt biex toħroġ lilna u tatina il-ħniena tijek. Kristu ħniena. Mulej, inti l-paċi u lena ta' dawk li jisibuk. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għolej ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, inti ġbart fimkien in-nies minn kull ġens u il-koll qalb waħda faħru li sem tijek. Għamel li daw kollha li ħadu it-tweli ġdid fl-ilma tal-Magħmudija jintrabtu ħaġa waħda bejnietom fl-istess qarrija tal-fidi u fl-istess imġiba ta' ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tiltu lill-awtur tal-ħajja imma Alla qajmu mill-imwiet. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, waqt li r-raġel il-matub kien imqabbad ma' Pitru u Ġwanni, in-nies mistaġba l-aħħar ġrew il-koll flimkien lejhom ħdejn il-portiku li jgħidulu ta' Salamu. Pitru kif rom qalilhom: Nies ta' Iżrael, x'intom tistaġbu b'dan? Jew x'intom tħarsu lejna, isna konna aħna li bħilitna jew bit-tiba tagħna għamilna lil dan ir-raġel jimxi? Alla ta' Abraham, Alla ta' Isaac, Alla ta' Ġakob, Alla ta' missirijietna igglorifika lil qaddej tiegħu. Ġesu, li intom ittradejtuh, ċħadtuh quddiem Pilatu, għalkemm dan kien qataħħa li jitilqu. Intom ċħadtu il-qaddis u l-ġus, tlabtu il-ħelsin ta' wieħed qattil u qtiltu lill-awtur tal-ħajja. Imma Alla qajmu mill-mwiet u ta' dan aħna xhieda. Kien bl-isem ta' Ġesu u permezz tal-fidi b'dan l-isem li dan ir-raġel li intom tafuh qegħdin tarawh ħasaħtu hija l-fidi li fih tagħtu saħħtu għal kollox qudiemkom il-koll. Issa ħuti, jina naf li kemm intom u kemm il-kapijiet tagħkom għamiltu dan għaliex ma kontux tafu. Imma bekk Alla tem dak li kien ħabbar sa minn qabel fom il-profeti, jiġifieri li l-Messija tiegħu kellu jbati. Indmu mela u werġgħu lura minn dnubietkom biex jinħafrulkom. Hekk jiġu żminijiet ta' mistrieħ mingħand il-mulej. U hu jibatilkom il-Messija li għażilkom li hu Ġesu li għalissa għandu jibqa' fis-sema sa ma jseħħ it-tiġdid kollu
li fl-modi semma Alla b'fom il-profeti għad-disa tiegħu. Mose wkoll il-mulej Alla tagħna għajmilkom profeti bħali minn fost ħudkom li ilu jisimgħu f'kull ma jgħidilkom u jiġri li kull min ma jismax minn dan il-profeta jinqeret minn qalb il-poplu. U l-profeti kollha ibda minn Samwel u dawk li ġew warajhom, il-kol tkellmu u ħabbru dawn il-jiem. Intom uliet il-profeti, werrita tal-pat ta' Alla, werrita tal-pat li Alla għamel ma' missirietkom meta qal lill-Abram. F'nislek jitbir kull ġnus kollha tal-art. Kien għalikom l-ewwel li Alla qajjem il-qaddej tiegħu u batu jberikkom biex kull wieħed minnkom jerġa' lura miħżunitu. Il-kelma tal-mulej. Għas-salmi responsorjali nwieġbu Alleluja, Alleluja, Alleluja. Mulej sittana, kemmu kbir ismek fl-art kollha, x'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih fl-imkien. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ftit inqas mill-Alla tamiltu, bis-seb u bil-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk, kollox taħt rijlejh qedtu fl-imkien. In-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, la safar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li terra fil-baħar. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Dan hu bil-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nittennew fih. Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsejm tal-ħobs. Kif kienu għadhom jitkellmu, Ġesu innifsu waqaf f'nofshom u qalilhom: Isliem għalikom. Huma twerru bil-biża' għax ħasbu li qegħdin jaraw xi fantażma, iżda hu qalilhom: Għaliex tħawwattu? Għaliex dan it-taħsib kollu f'qalbkom? Araw idejja u riġlejja, jiena hu, missuni, u ifhmuha li l-Ispirtu m'għandux laħam u għadam bħalma qegħdin taraw li għandi jien. U huwa u jgħidilhom dan u rihom idejh u riġlejh. Iżda billi huma bil-ferħ tagħhom kienu għadhom ma jridux jemmnu u baqgħu mistaġba għalilhom: Għandkom xi ħaġa tal-ikel hawn? Huma resqulu qudiemu biċċa ħuta mixwija u ħaduha u kiela qudiemhom. Imbagħad qalilhom: Meta kont għadni magħkom għedtilkom dawn il-kelmiet, jeħtieġ li jseħħ kull ma nkiteb fil-liġi ta' Mosè, fil-profeti u fis-salmi. Imbagħad fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura u qalilhom: Hekk kien miktub li l-Messija jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra tad-dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha ibda minn Ġerusalemm. Intom xut ta' dan. Il-kelma tal-mulej. Intom xut ta' dan. Il-mulej qed jgħidu lilna.
aħna xhieda tal-qawmien ta' Kristu. Il-Vanġelu inqara mhux biex nisimgħu storja, imma hija l-kelma ta' Alla llum, u għalhekk il-Mulej qed jgħidilna intom xut ta' dan. Il-missjoni tiegħi u tiegħek hija proprju dejn li jien bil-ħajja tiegħi, bil-mod ta' kif ngħix, nuri li jien nemmen tassew li Kristu huwa ħaj f'nofsna. Tgħiduli kif nista' nagħmel esperjenza ta' Kristu rxoxt illum. L-istess dak kollu li għaddew minnu l-Apostli ngħaddu minnu aħna. Interessanti u xi ħaġa sabiħa dak li jagħmlu id-dixxipli ta' Emmaus kif beda l-Vanġelu dal-għodu. Id-dixxipli ta' Emmaus kienu qegħdin itarfu xi ġralhom fit-triq u kif kienu għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Id-dixxipli ta' Emmaus imorru lura Ġerusalemm u jaqsmu ma' sħabhom mad-dixxipli mal-Apostli kif għarfu lil Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Jiena u int qed insibu dan il-mument fejn narfu lil xulxin xi tfisser x'inhi għalija il-quddiesa. Jew għalija il-quddiesa hija sempliċement qisha t-taxxa li jiena rrid inħallas lil Alla, mort il-Knisja, għaddiet nofsija, anzi inqas ma jdum is-saċerdot aħjar u tlaqt il-barra u qisu ma ġara xejn. U da żgur qisu ma ġara xejn. Għax int il-Ġesu ma ltqajtx miegħu. Kif nista' jien nirrakkonta il-ferħ tal-laqgħa tiegħi ma' Ġesu? Dan hu li għandhom bżonn it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, dan hu li għandha bżonn id-dinja. Eżjies. Trid tara fina il-ferħ ta' persuni li jiltaqgħu u għarfu lil Kristu f'ħajjithom. Il-quddiesa eżjies mhijiex sempliċi rid. Għax hekk is-soltu nagħmlu hemm ir-regoli u daqshekk suq u mexxi. Il-quddiesa hija laqgħa vera ma' Kristu. U għalhekk meta l-Mulej Ġesu qed jgħidilna intom xut ta' dan, qed jgħidilna li aħna rridu nwasslu lil xulxin il-ferħ li nġarbu fl-Ewkaristija kull meta aħna narfuh. U biex dan iseħħ għandna bżonn ukoll dak li jagħmel Ġesu lid-dixxipli tiegħu u fetħilhom moħħhom biex ifehmu l-Iskrittura. Ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Alla biex il-kelma li nisimgħu tieħu l-ħajja fina l-koll. U l-laqgħa tagħna ma' Kristu tkun laqgħa tas-sew li timlina bil-paċi tiegħu. Ħuti eżiez bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet, aħna sirna poplu ta' mifdijin. Fi qlubna għandna l-Ispirtu Santu li magħna jitlob faqda ma l-Ispirtu għalhekk ta' Kristu rxoxt ejjew inresqu it-talbiet tagħna. Ngħidu flimkien Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Mulej għatina l-ħajja bl-Ispirtu għaddejs tiegħek. Għal-katikisti biex jgħinu l-ħuta minn Sara jikbru fil-fidi li jirċivew fil-mamudija billi jħarġuhom fil-qari tal-kelma tiegħek nitolbu. L-Ispirtu għaddejs tiegħek. Għal-persuni li huma maħkuma mid-dubji, mill-biżat biex Kristu jiftħilhom għajnejhom
وقويهم بالكلمة تيو نطالبه. Għalina il-koll biex nejxu tassew id-don tal-paċi li Kristu l-xost inissel f'qalbna għal kull ikla li ju iħejja għalina u li aħna nilqgħu bil-ferħ u bil-fidi. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna, hekk nitolbu biex fil-familji tagħna tikber tassew din iċ-ċertezza tal-preżenza ta' Kristu f'kull familja. Infaħruk Missier Qaddis għax bir-rebħa ta' ibnek Ġesu fuq il-mewt inti dawwaltna bil-għerf Qaddis tiegħek. Iftħilna moħħna biex nifhmu l-kelma ta' ibnek Ġesu Kristu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ikbarena fi qlubna u bit-tama, taħajjom ranfaruk si trebir. Alleluja, alleluja, alleluja. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' bislim mulej dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek biex inroddulek ħajr tal-li tajtu li ġodda lill-Knisja tiegħek u biex tħaffef tibatilna l-għajnuna tiegħek mis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru bil-glorja tiegħek, iżda b'ferħa kbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħa id-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu erret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema u s-sitat tal-anġli jinsġu l-innu tal-glorja tiegħek u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewtijek mulej. Għalek aħna u namlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien għall-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir
سلطان آوین تونیم بیرک مولی آلدین ویم بیرک لیسم آدیستیک Salvator liv deit nalkol Intlitina hayyaut hamajdida Addis awin tkunim birek mulei aldeyen Uim birek lisem adistiyek Alleluia, Alleluia Int mulei lit hobna lekol Haresteina parsa kollahnina kollob tiba tkunim birek mulei aldeyen uim birek lisem adistiyek Alleluia, nitolbu. Isma' mulej it-talb tagħna biex il-misteru tal-fidwa tagħna u l-qima qaddisa li bija ċelebrajnieh jagħtuna l-għajnuna f'din il-ħajja u jħejjuna għall-għena ta' dejjem bi Kristus Siedna. Kiew nitolbu għall-morda tagħna l-anzjani dak kollha li jduru bihom. U għalhekk ngħidu flimkien sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Maria jifraħu tenna, Alleluja, għax